It-tmin hija waħda tal-klassi Silver fuq distanza ta' 3140 metru. Hawnhekk għandna li lil Falcon Duhamel Michael Attar bit Jumun Pellini, Rodni Gatt, bl-erba' Elorn Ċali e, Camilleri. U mbagħad insibu wkoll bil-numru 5 lil Business Duburg Mikiel Ellul bis-seba' Espoir Damur Paolo Gallia b tminja Colorado Telbe Clint Vassallo. Bid-disa għatu spiken, Dominku Xerri, bil-11 Everton de Vandel, Clifford Kalleja, bid-12 Edolin Darpet, Dario Azzopardi, bit Mind Your Face, Darin Grima, u bl No Pressure, eh, taħt il-gwida u kol ta' David Gallia. Wara l-karotza ta' tlu, -yep, ir-sistew mux ftit biex morru ta' n-numru 4 l il ċali kamilleri beda b-saħtu, ma' Colorado Telbe, eh, ta' Clint Vassallo, u għanki il-numru għed falkon duħamell fl-imkien ma' njumun pellini ta' rodnigat Gatt, madan kollu mbatt kien rodni il-li podġa li l-njumun pellini, pero kif jġri, meta' jkollok u koll fuq distanza twila bħal tal-lum, u diversi z-jumma l-li l-ewel bat-tuti ta' t jibdaw l-ewel pozizjoni bejnietum. Fil-fat pal-issa, etnerġaw naraw l-David Galia il-li jmur E permetz u kol ta' no pressure, zimel zvedista seba snin, illi jgħat jgħamil u id d u ġewa Malta, illi mallew l ukoll u kol ikun attakat minn Mikkel l-lul. Mek Mikkel jirsisti u kol permetz tal-numru 5 e business Duburg illi jiprofa Mikkel ipoġiħe fl il post u jirnexilu jamil dan, għalek għanna l business Duburg bid-dabutant no pressure jinżel issa. Fittini post, unbat wara no pressure, ed-dinna eh, għawil Rod Nigant b'nimun Pellini, eh, segwitu kol minn Paolo Galia, eh, bespoar Damur, unbat jad-djanki fil-ħames pozizjoni Clint Vassallo eh, per eh, ta' Colorado Tellebea, illi et-ninnotawħu kol illi zombil-pans fl-imkien ma' Elord, umbat wara dawn il-parteċipanti din n kemm il falkon duħamel lejn Michael Attart u koll t-nejn fuq naħata barra, Perontant, l-ewel pozizjoni tibqa minn Mikil l-lul. Mek Mikil għet jżom kem jista fuq idejħ l-dan jizzim l-Business Duburg, ovvjament Mikil, bl-esperienza tijawu kol koll konxju illi t tġrija jon osa li u kol fuq distanza ta' 3140 metru, għallura irriti ħalli dik il-naqra enerġija għazzimel tijaw biex jibqa jgawdija u eh, kollin l-axar eh, ta' Tigrija, għalek għanna l-dan eh, il zimel business biznis Duburg, un naraw u koll tila l-numru 7. espoar damur ta' pawlu għalja li għadu kem abes lil no pressure, un bat wara no pressure jaddi ki' eh, Clifford T. e eh, permezz ta' Everton de Vandel li minnaħat jawu koll du kem ma' rot Gat u Njumun Pellini li jemmek jinsab jokkupaw kol il-ħames eh, pozizjoni. Umbat ma kol jatjina għat Dominku e eh, permetsu kol tan numru disa Għattu spiken u f'nofs il-għatta u koll jiprofa jisip li spazzju biex jattakka ċali Kamilleri eh, per mezzu koll ta' l-orn. L-orn li minnaħat jaw koll jattkint laħat nejfu għata barra minn falkon Hamel, eh, kif etnerz u koll il-axar 300 metru ta' t-tigrija eh, mek u koll eh, naraw eh, bħalissa illi t-jerġa jikonna u koll reazzjoni ta' eh, no pressure. E kifet u koll li ta' din it tiġrija janki ċali kamilleri jgħati ħamsa fuq ta barra kif jgħamil u koll dominku xeri e batu spiken, jt-nes u koll li tmim l-attak li jgħati wetta fuq ta' barra l fit tielet ħarġati tiegħu ġewwa Malta, jipprova u koll li u jispicċa u koll fl-ewel pozizjoni l-orne. Tlet ħarġit f'Malta. malta Pjazzament fit-tini post, zewċ rebħit u dimjumun pellini ta' Rodney Gant, Colorado Telbeu, Clint Vassalo, fi post, Mind Your Face u Derin Grima.